Irridu niftakru li 3 snin ilu kien hemm tmexxija faxxista fil-veru sens tal-kelma bil-benedizzjoni tal-gvern biex il-ħabs tmexxa b'mod l-iktar brutali. U kien hemm ħafna kummenti jgħidu Peppi ma di mhux vera, ma diġi bil-provi, għammi jgħidli minn hekk. U niftakar trom jorbtu n-nies ma siġġu. Jinazzaw ħarwien, jattulu wiċċu. U mbagħad ħriġna s-siġġu. U mbagħad qalilna Tal-aħħar għal fuq ħarira Peppi. Fejn, għalli ma ħarġu l-artikel. U mbagħad għandna s-siġġu. U mbagħad għalunna imma m'għadux jintuża s-siġġu mhux vera. Kenna nies nervistajnijom. Pero l-iktar ħaġa interessanti li ġrat minn dikinhar kienet illi il-kap, il-sur Alex Dalli, u anka l-viċi għamlu libelli lil min qal li jaqbad il-revolver irdaħħalhom fħal il-preġunieri. Taf ġara minn dak il-libell li għamelu il-qorti qatlu lil da qed nemmen ta' li kont iddaħħal l-armi u mbagħad għamel libell fuq li poġġu n-nies fis-siġġu. Libelli ieħor ġifieri. U l-qorti għatlu lil daw qed nemmnu tali kienu fuq is-siġġu mhux lilek, inta tikdeb. U mbagħad l-assistent tiegħu għamel libelli ieħor. Għax kien hemm xi ħadd qal kien hemm dit-tfajla trattawha ħażin u l-qorti qatlu mhux lilek qed nemmen. Qed nemmen il-dil-mara. U l-dawk li kienu magħha. Dil-mara neżżawha bil-qalzit ta' taħt. B'sidera barra. Għodu jitnejku biha u b'sidera. U da l-viċi, da pruvati jissa bil-qorti. Il-viċi għallu għallax ma daħħaltomx fil-baċir. Kienet jgħidil għal-bej saqajja ġifieri. U di tikbi. U ma tistax titkellem għax kif titkellem iżidilha iktar ġranet solitary confinement, ġifieri toħroġ sija darba fil-ġimgħa. Umbagħad, laqqas temmen ta' umbagħad daw taf x'kienu jagħmlu. Daw għandhom kellhom X-rays biex min jiġi n-nies. Il-omma, li għandha tifel kollim ta' omru l-ħabs, tajjeb, xi ħadiem miskina, tajjeb. Tiġi u jadduha minn di l-X-ray. Fi żmien Alex Dalli qed ngħid u l-reġim tiegħu ta' mhux waħdu għamilhom dal-affarijiet. U di l-X-rays machines li hemm kien hemm ħafna joħorġu l-priġunieri jidħlu kollha bl-X-rays u hekk fehim, jien ġifieri kont ngħaddi mill-X-ray kull darba li mmur, kellhom sistema għax professional daw sewwa, kellhom sistema li jekk jiena ngħaddi iktar milli suppost u nieħu raġġi iktar milli suppost dik ix-xieħa kienet mur taraħ 3 darbit u għaddi 3 darbit lemmu il-magna tieqaf tafasha u ma taħdimx. Ma taħdimx il-magna. Ma toħodilix ritratt il dik il-mara, il dak il-ħabsi. Ta' x'għamel? Għandu lik ta' ġifieri da ritratt. Għandhom dal-numru kellhom 1585 jidikduh u jissar passjaw u jafsuha u jerġgħu jieħdu la ritratt. Imma temmel li di jattilhom biex jagħmlu investigazzjoni u sallum lasna fuq ġara. Jiena dik nara il-pajjiż dal-problema li għandu. Kenna dil-propaganda fuq il-budget, soċjetà ġusta konsek, ma tantx ma nitkellem ħażin ma nixtieq ħafna. Għaliex x'soċjetà ġusta hi? X'soċjetà ġusta hi? Meta da il-kap u li jieħolu l-oħra tajjeb, neħdu l-kap tajjeb. Ġifieri da ġew pruvati issa. Il-kap f'kawża kostituzzjonali li saret, ġifieri. F'kawża kostituzzjonali li saret għand il-kawża li kostituzzjonali. Das instabħati. Il-kap instabħati fil-qorti issa, tista' tara hawnhekk fejn ngħidlek x'kienet ġifieri għal xiex instabħati. Instabħati li qabad priġunier. Tefgħu ġoċella, arwien. Tefgħu ġoċella, arwien. Ħalli hemmhekk bla saqqu. Bil-lara atroċitajiet insomma kif kien jagħmel ġifieri da, u da per għamillu kawża tajjeb. Il-qorti qalet li int kont qed titrattaħ b'mod inuman u degradanti. Taf xi tfisser di. Li ma kienx qed jittrattaħ ta' uman. Id-direttur tal-ħabs ta' da ġifieri. Nsaqs il-Ministru kont kienu qed jgħidilna mhux vera. Fejn hu l-Ministru? Kif se jieħu responsabilità? Ħalla 14 persuna ma ġoċċella. Fejnhom? Di problema ta' dal-pajjiż, sorry ta'. Di problema enormi ta' dal-pajjiż. Ħa ngħidlek di. U nstabħati wkoll illi l-kastig li taħ kien kastig mhux li kien ħaqqu, il-qorti di qed ngħidlek tista' taqraha. Imma il-kastig kien illi it-tfajla tiegħu kienet ġi ġo xarabank titkellem fuq il-ħabs. U biex iwaħħalulu u jwaħħalula
għamillu dal-kastig. U l-qorti sabitu ħati u qalet li kien diżuman u inuman u degradanti anka li għamel hekk. Għax il-mus suppostati kastigi. Kien hemm fil-qorti, kien hemm uffiċjal tal-gvern mar hemmhekk, tant beda jgħidlu stejjer, dak nitfqal wiċċu, dak nisparalu, dak li qabatu tela, ma felħux jgħidlu daw l-affarijiet, daw l-atroċitajiet li kienu jiġru l-ħin kollu fil-ħabs. Ma ninsewx ta' ġifieri, dak kellek tfajla għand ir-ritratt tagħha. Kim? Tfajla din. Din il-qorti Għalet għandi miktub nista' naqra maħna jdax nabablament jinfarruġa l-maġistrat għallu. Sur direttur tal-ħabs. Se nibatilek il-ħabs di. Ma nixtieqx nibgħat tal-ħabs, se nibgħat tal-ħabs biex ma tibqax tieħu drogi. Hu ħsieba, ara li kollha l-għajnuna kollha li hemm bżonn. U di marret il-ħabs u talbet li tixtieq tibda programm. U talbet lid-direttur biex tibda programm. Il-Caritas offrew la programm. Aqbatu ejja, issa. Alla la għu tagħmel sentenza xe il-kastik importanti ta' din mara dajfa, ta' di tfajla imkisra li toqtol li l-anfisa. Ta' faħħaġa ċella. Għal ma taħġ kelm oħra. U vera bħalix kelm oħra, għax talqet. Iħor, ommu batitu, ommu ta' drogi di għetnajdlek, ommu, daw stejjer ġifiri, ommu, dan fimni kien biex iġib il-flus. Fimt, jagħmel għal-ommu, u l-ommu kienet tibża u tieħ il-flus. U di rapportatu, għalet forsi jmur il-ħabs da, u jaqta di droga, u nifhimha ġifieri. U għakamlu, u ħaduħ il-ħabs. U kif daħal, għallhom bla droga, issa xemmek ma kellhomx droga, għallhom nista' naħdem. Talabhom jaħdem. Għallu xatta. Bida jisabbat rasu, bida jħroċ id-dem, għal-uħ, u talla. Tiki. U bħallu 14 oħra. U l-ministru jgħidinna li mhux vera. U l-ministru meta rejtu jiena li ġirna xili nġib dar ritratt li jgħid illi semmexxu b'mod terroristiku, hekk jgħidha ġifieri qastemmi, u sabit il-qorti wkoll. Taf x'għamel il-ministru? Ta' x'għamel il-ministru wara dak l-inkwatru. Naħħa l-inkwatru flok naħħa d-direttur. Issa l-aħħar ħaġa se ngħid biss. Tiftakru mi kienu jgħidu ta' għata droga da, Alex Dalli. U issa ħanamlu biċċa xogħol. Issa il-ħabs tranġa b'mod ma jintarafx, Mort dal-aħħar u il-ħabs ġifri mmexxi bit-tmexxija ta' nies li jħobbu u li jippruvaw jagħmlu l-affarijiet. Ovvja li hemm affarijiet jitranġaw anke mill-liġijiet u mis-sistemi, però almenu issa interessanti di ġifieri. Fi żmien Dalli għamlu 2700 test. U r-riżulta li kien hemm 58 pożittivi bidroga. Issa jagħmlu 5500 test. U d-disa bissem bidroga. Iġifieri minnar daw l-atroċitajiet. Xorta stajtu. Mhux xorta, ħafna inqas droga hemm u daw id-disa laqas sabuhom ġol ħabs droga, imma daħlu minn barra kellhom ħabs lif u hekk u daħlu bija qabduhom meta daħlu. Ġifieri mhux vera għandek bżonn daw ħafna u kienu jiktbuli għax issoqgħod għal-droga għandhom vera xejn, x'qata. Taf x'qata qata l-ħajja ta' ħafna nies. Ta' ġenituri li għadhom jikbulu lidhom. Issa l-aħħar biċċa, ta' x'għamlet dis-soċjetà ġusta. Tagħtu promotion. Mhux tal-li ma resqitux, mhux tal-li ma resqithomx il-daw, tagħtu promotion. Żididlu 40,000 euro paga ma li kellu. Di tgħidilha soċjetà ġusta. Qed nirrispondi l dawk li kienu jqogħdu jiktbu issa, se tgħidu fuq għadisa. Mela, ħanamel. Tista' toqgħod kwiet għid, tista' toqgħod kwiet. Ma ħadd tieħu l-kwiet joqgħod dik hi. Diri għax ħaġa li jenu naħseb dwar għalfejn jena għalfejn. Hemm ħafna nies jitkellmu ta' ġifieri. Hemm ħafna nies jipprotestaw, jiena nħeġġeġ ħafna nies u mmur nagħmel ħafna talks. U nipprova nħeġġiġhom. Tix l-unika bniedem li titkellem sintendi. U hemm ħafna ġifieri u llum iż-żgħażagħ saru jitkellmu ta' ċed taħseb li is-sistema edukattiva titranġa. Is-sistema edukattiva u fuq dik ħan nitkellmu qabel ma naqbdu perkorsi oħrajn. Għandi mistoqsija biex nara kif tiżvolġi eżatt l-istorja. Ma inti qed tgħidli li saru dawn il-livelli, 5 livelli intilfu kollha
minnaħa ta' direttur u l-viċi direttur. Però l-affarijiet li tajli li tilef il-libelli dwar huma fucking kriminali, int ma tistax titfa' pistola f'ħal xahar. Int ma tistax. Imma ġara, ġara. Ha promotion. Le, imma il-pulizija mhux tressa Xejn ma ġara xejn iktar. Ġri qasdi per eżempju ħarġu s-seddera barra u għal xej, fucking xej. Dik hija soċjetà inġusta illi fil-waqt li wieħed ġuvni illi probabbli. Imma xi mod. Tini ċansa nispiċċadi. Wieħed ġuvni kisser żewġ statwi tal-ġebel. Qiegħed il-ħabs da. Min kisser in-nies tajneħ promotion. Xi motiva? Għalfejn għandna din is-sitwazzjoni li. Għax għandna soċjetà u għandna gvern illi ma jimxiex ma' kulħadd indaqs. Illi hemmin orrajt jeħlisa u hemmin le. Hemmin nitkellmu b'lingwanti u hemmin nifqgħu biex jisma' hemmin temmen inti jarrestaw ġuvni għax jieħu droga, jabbuh, fejn taħseb li jgħoduh. Flok inħarsu lejh bħala marida, għandu bżonn il-kura, drogati ġifieri qasjaf xi jitfaħu ġoċella. U l-ispetturi jgħidu s-sada mbagħad nkellmu ħalli hemm. Perġello, da mux ministru, tu ma titfaġ, u tifel ta' ministru, da bitċa miet. ċoċella. Novament. Dik. Janga, jismu, stanajdir kon, issa ġifiri, f'dal-kas ġifiri t-stress u nis il-qorti għal-menu, għamilna ħafna pressure, imma biex nejdlek, tifhem li u mux fuq da, mux kullimkien ġifiri. Le, x-messaċ, l-għal net il-nis rridu jitalmu ma jobdux, minn hemm titlaq. Le, x-messaċ tagħti meta inti li tfal il-ġenerazzjoni li qed iħarsu qed jisimgħu dawn l-affarijiet. Imma ħanajdlek, jien naħseb il-problema prinċipali hija li l-edukazzjoni l-iskejjel jgħalmuna nobdu. Ma jgħalmunix ma nobdux. L-ewwel it-teacher ġifieri u x'qed jgħid. Umbat il-kumplament, ġviri eżomina millu dak l-għalli ta' mela ma mmeriħx biex dinu marka u tibqa sejra di, nobdu. Il-korruzzjoni li għaw ġejja mill-fat li nobdu. U fil-ħabs hemm madwar 700 priġunier. Daw fatti li tanajden. Iktar minn nofsom għandhom dipendenza fuq droga. Mux jihdu droga, daw jihdu xaħġiċa, dipendenti mi droga. Ġifiri, kif taħseb f'dibis nofs il-ħabs u iktar għandhom dipendenza fuq droga. Kemm hemm min qiegħed programm minnhom? Kemm hemm? 50 biex nesaġeraw ta' ġifieri, m'hemmx post fejn ikollhom l-oħrajn. Issa, daw meta jitru l-ħabs jistgħu morru programm ġifieri biex ifiequ fl-ahhar ta' sentenza, mux fil-bidu ta' sentenza. Ma ta' miex sens, ġifiri, jgħamil 7 snin jara kif se jgħamil u daw u dispera u koll. U bat meta jkun se joħroġ tibat, għali, ma raġuni li jek jgħamluha fil-bidu, u bat ikollu reġa jmorru l-ħabs. Le, mandom xarfej jmorru l-ħabs. Jek għamlu program u ħarġu sew mill-program, ibqa follow jom daw. Ibqa ħodilhom l-urina kemm bżonn, bil-fors, mux problema. Ibqa żommhom accountable. Jibqa jkollhom is-social, ma fejn se terġa' titfgħu l-ħabs. Di il-problema ta' dal-pajis. Irridu nikkastigaw hekk biex nieħdu pjaċir kif għamel dak fuq kim alla għaw tittoqgħod xaqgħu vera meqadet. Għandna din l-ideali, per eżempju, għandik eżempju ieħor. Jidru n-nies quddiem da mela jiena għalli ma semmi l-ħadd. Għall-ħares qatt insawwat il-mara sewwa u l-mara tiddeċiedi fl-aħħar li tmur tirrapportani. Ma tiflaħx iktar, kissirta. U resquni l-qorti. Xi ġifieri jgħidli? Differita. Tafx il-fizza differita. Ġifieri se titlaq minn hemm toħroġ barra. U jtik data xi 3 xhur, 4 xhur wara. Ejd li x'tagħmel f'dawk l-4 xhur. X'tagħmli l-almara? L-rapportata qed insix. Ħafna drabi li jiġri li mhux ħafna drabi ma tiġri li meta jidher qudiemi dal-bniedem, meta jidher qudiem il-mħallef il-maġistrat, jiskatta grupp ta' nies esperti u joffrilu, jgħidlu isma' inti trid tfiq għandek bżonn anger management, għandek bżonn. U nitkellmu iktar tard wara li tfiq, u nitkellmu x'inhu l-kastig, u jista' ma jkunx hemm kastig għax inti tkun irranġajt, u jobbligah bil-fors li jmur ġo dal-post, mhux ħabs, fejn ikun sikur, post sikur, fejn jgħinu jfiq. In-nies jgħidux inti mhux moħħok fil-vitt, mek jgħidu li mhux moħħni fil-vitt ma.
daw 350 ruħ. Meta joħorġu, għax daw se joħorġu. Jekk jibqgħu jieħdu droga, x'se joħolqu? Mhux 350 vittma oħra probabbli, jekk mhux iktar. Dik il-verità, mela ejja nipprovaw nfejquhom. Ejja nipprovaw ngħinuhom biex mhux bil-kastig, bil-imħabba. Għax daw ħafna drabi jagħmlu hekk għax ma jħobbux. Kristu għalinna ħobb lilek bħalek innifsek. Tfisser li l-ewwel ma titħobb lilek innifsek. Jiġifieri jiena lilek John ma nistax inħobbok. Skont Kristu da mhux jien iktar minn kemm tħobb. Lilek Lilek innifsek. Allora l-ewwel trid tħobb lilek innifsek. Ħafna drabi daw l-ak li għandhom għax jien nintaqa' magħhom ma jħobbux ilhom infushom. Iħossu u allura fi żmien pereżempju li kien hemm tal-ħabs, jien inħoss li biċċa tal-art. Nidħol hemm ġew jitrattani ta' biċċa tal-art ngħid mela vera jien biċċa tal-art. Mentri inti għandek tidħol f'post u jibdew iħobbuk. U jibdew jindunaw kemm għandek għalfejn tħobb lilek innifsek. Kemm inti kapaċi, x'inhuma l-kapaċitajiet tiegħek. Dik id-differenza. U m'għandux ikun hemm ċella, għandu jkun hemm kamera għalfejn ċella. U bil-bida poterek taqżis u taksuħat, fimt? U dik hija soċjetà inġusta li għandna, ġifieri, dik il-verità. Però l-ewwel inti għamilta ċen li il-ħabs se titejjeb dawn l-affarijiet. Ġifieri jiena l-aħħar li mort kont pjuttost impressjonat. Kellhom din is-sezzjoni ta' fejn ikun hemm it-terapisti u social workers u dawn nies li insomma li jieħdu ħsieb il-welfare ta' nies li qegħdin il-ħabs. Departiment kbir, kienu naħseb xi 40 ruħ għax wieħed mill-episodji ta' il-każin kien jekk is-sistema korrettiva. Insomma, jistax ngħid it-titlu għax fot is-sorpriża. Imma kien jitratta dwar dan. Kont pjuttost impressjonat b'żewġ affarijiet. One, kemm kien imdaqqas il-welfare department, jidher li kienu xi 40 ruħ ta' nies gradwati f'mestier jew ieħor. U t-tieni ħaġa li kienu kollha meta tarhom qishom kollha tal-istess ġenru, kollha nisa. Il-biċċa kbira xi 90% minnhom kienu nisa għadhom żgħar u li jidhru pjuttost innoċenti, jekk il-ħarsa tagħhom hija pjuttost ta' nisa innoċenti. U hija vera drammatika kif tkun qiegħed f'uffiċċju fejn tara ħafna minn dawn it-tfajliet li huma vera innoċenti u vera jixtiequ li jaraw kif ħajtejbu l-ħajja ta' dawn in-nies. U mbagħad tiftaħ bieb tgħaddi għal naħa l-oħra u tiltaqa' ma' ħafna irġiel li huma irrabjati, mweġġajn, frustrati. Tibda tara qisu id-dawlu dlam. U kull ma jissepara d-dawlu dlam huwa ħajt wieħed. U tibda tgħid qed isir impenn. Qed isir impenn biex ma jintarafx qed ngħid. Hemm nies ġifieri d-direttur li huwa bniedem li studja s-psikoloġija, fimt ġifieri huwa bniedem li għalmenu mhux ma kienx fil-militar da ġifieri. L-assistenta waħda mill-assistenti insertajt nafa jiena ukoll l-istess, illi anke meta jitkellmu b'imħabba. Ġi smajtek is-semmil tar-RISe pereżempju li għamlu biċċa xogħol tal-bliħu. 100% tar-RISe. RISe interessanti, RISe huwa ħabs. Bil-bib miftuħ. U għax huwa bl-imħabba ma ħarab ħadd qatt. Qatt ma ħarab ħadd mir-RISe. Biex inkunu preċiżi spjegana x'inhu r-RISe. Mela RISe huwa post ħabs fejn nies li jkunu waslu fl-aħħar ta' sentenza jew kellha ikollhom xi każijiet partikolari, eċetera, imorru hemmhekk. Ħabs da ġifieri. Però ħabs jew eżatt wara l-ħabs. Le, waqt il-ħabs. Xi darba mur kull magħhom għaliex mort nikol jiena magħhom iktar minn darba, tkellim. Ġifieri daw kunu nies li jagħmlu crime serji ġifieri, se jkunu qatlu pereżempju. U jkunu hemmhekk flok ċella għandhom kamra, sajru flimkien, imorru għax-xogħol, uħud minnhom, tajjeb jaħdmu jerġgħu jiġu lura, u ħadd ma ħarab. U ma jmorrux bla sob dal-ħafna ġismu, u ħadd ma ħarab għax inti once li ssib l-imħabba, ma taħrabx mill-imħabba. Taħrab minn post fejn hemm il-mibeda. Għax ma tkunx tista' tkompli tobot liktar lilek innifsek. Bina interament naqbel miegħek, ġifieri li din l-idea ta' Kristu li qal titħobb il-lajrek bħalma tħobb lilek innifsek. L-ewwel pass lejn dik id-direzzjoni huwa bil-fors li tħobb lilek innifsek. U l-esperjenza tiegħi fil-ħabs kienet illi ħafna minn dawk in-nies tant ikollhom ġrieħi kbar li qas ikunu kapaċi ħarsu lejhom infushom għax tant ikunu weġġaw tul is-snin li kwalunkwe interazzjoni mal-partijiet
l-iktar sensittivi u intimi tagħhom tikkawżawhom trauma kbira. U l-tqajt ma' nies li jaħdmu r-RISe u ma' nies impenjati biex dik il-ġerħa jippruvaw jindukrawha kemm jista' jkun. Naħseb ukoll li għandu tispiċċa il-piena għal-omrok. Il-piena għal-omrok. Malta l-piena għal-omrok tfisser toħroġ mejjed minn hemm jew mejta. Ma naqbel magħha xejn għaliex jekk vera qed ngħidu li huwa riformattiv fil-ħabs jew xi darba se jkun. Min jekk qiegħed hemm għal-omru dax riforma. Ġifieri, apparti li jista' jkun perikolus għax da ma tista' twaħħlu xejn iktar. Jista' joqtol da apparti dik. Imma da ġifieri qatt ma jista' jkollu tama li jirriforma, u jirriforma da irid imut hemmhekk. Il-Papa jgħidilha life imprisonment is a secret death penalty. U hekk. U nsaqsi mistoqsija, ġifieri f'pajjiżi fejn hemm id-death penalty xi kultant joħel ghomor u jgħidu jiena nippreferi ikolli id-death penalty u b'ċertu sens tista' tifhimhom ukoll mhux hekk għax vera hija death penalty li titfgħu hemm ġew u tinsih. Kien hemm wieħed għamel kawża kien ilu 27 sena l-ħabs u l-qorti qalet illi jrid jerġa' jisomma da biex forsi jara xi forma ta' tama ta' xi dawl x'imkien fit-tali dawk ikunu jixtiequ x'imkien ma x'imkien ta' bil-bot ma importa. U da bdew jaqtawlu qalbu hekk għamel suwiċidju u miet ġal-ħabs. Mela tlaqna?